Xi qabelkom ħalli l-liġa. Signori, nilqawkom għal shooter tal-lum. Wek tilmuħu xark ibak il-mawt. Wieħed taslima. Isma, u aħna qegħdin nkonfu xarkijiet tal-arti u tal-baħar. Aħna nitkellmu fuq xarkijiet tal-baħar. Għaxek tibatunna kull darba traw xark tal-art, għas nispiċċaw. Vera, san, taraw il-xark. Ġew firxu. Għalu li u great wet l-esperti tal-social media. Għalu li u blu. U blu xark, u li u pink. Minn kollox għalu fuq. Il-verità hija li peress li t-temperatura tal-baħar dak u fatt qed tinbidel speċi differenti jibdew joqorbu aktar lejn xattam l-iktar faċli tajjeb. Jena, jekk hemm xi ħaġa li f'ħajti żgur qatt mu ħanamel huwa diġà li nomija kbira, imma qatt mu sejjer shark diving. Ma tistax toqgħod tagħmelek, il-ħajja wisq qasira biex toqgħod tajt di ma nagħmilx, prova. Ma jien appuntu għalhekk għax il-ħajja qasira ma nix qassar iktar milli. U aħjar titgħallem xi ħaġa tipo li tkun imma titgħallem. Mela ħammur inkompli bis-sensiela l-ġdida tiegħi fejn insib anzjani hekk fuq l-idej tajjeb u minn għandhom nieħu dik il-kwotazzjoni li għadib moħħi. Kun imbik. Li kieku kellek tallimni xi ħaġa li ħanibqa' niftakar minn għandek. L-esperjenza tal-ħajja x'għalmitek. Illum għaw ħafna bħali kienu jisifru u jgħamlu, għaw ħafna xibiri għawek għaw il-barklori u għek għaw ħafna bil-Birgu, bil-Isla, bil-Borda xibiri kienu ħafna jisifru bħali. U s-sena tiegħek għada teżisti. Malta ma taċċaw baħri li jmorru, għattafel, law kienu jmorru barra, Newcastle, għattafel, Liverpool u għaffariet ekku, għax il-bahar issa spiċċa għawek. U timmissjaħ? ħafna. Kuku jġi zbiltallu, nerġa' nitlaq. Il-proxmu t-tibża għalih, u l-importanti ma jkollix l-egoizmu. Sewa, mela, il-proxmu rridu nibżaw għalih u ma ndaħlux l-egoizmu. Infakrukom ibatunna fuq il-WhatsApp jekk inkom interessat dan il-ger ikun tagħkom iffirmat minn kulħadd li ħal-pottinu tajjeb. Minnaw Alma Marija Ħallas ħalli nagħtu l-opra tal-ġimgħat. Jina Marija Ħallas u mija illum għandi lil-Martes, kif inti? Tajba, grazzi. Tajba, mela Martes aħna ġejna natuk dan l-award minħabba dan il-ktib li inti ktib, ħanaraw daqsxejn. Wow, tista' tgħidilna dwar x'inhu u għal xiex? Mena, l-Anġlu li sar scout inkiteb minni jisu sena ilu wara li ħabiba tagħna għaddi tal-ħajja aħjar. Il-ħsib waraħ kien li nallem lit-tifla tiegħi kif għandha taċċetta meta xi ħadd iħallina xi tifla tiegħi kull ma għandha 7 snin. Liħ kollu ser imur għal Puttino li hija l-organizzazzjoni li kienet għall-qalba ħafna li jen, l-Aziza li jen tagħna jiġifieri. Ekku, u aħna ġejna biex nagħtuk l-opra tal-ġimgħa dan l-award biex ngħidulek proset ħafna u ħankantaw flimkien. Avoja ma xtaqx tkanta miegħi, ma ħajkolla tkanta miegħi. U mela, x'idea dik li tikteb ktib jimbagħad dwar xiex waħda mill-ħbieb. Forsi li jen ma namadix bis-saħħa tiegħek ma tintessix. Żammejta ħajja u ta' dan il-ġest inta l-qalb tajba għaddejt mit-test. Wow! Proset li għan nissandek tifkira oħra, jara, l-istess. Tejja ħafna u proset u jalla jinġabra ħafna flus għal-Puttino. Iwa, dejjem. Taf li għadni naħseb naqra fuq Sharks jien. Issa taf li l-iktar gazzetta favorita lokali ta' Sharks? Times, ġib il-flus, l-Orizzont. Le, ix-xewka.